Il-kitba tal-poeżija hija logħba bil-kliem. Xi drabi tkun logħba għall-gost, drabi oħra logħba kemm xejn aktar serja. It-tim tagħna ltaqa' mal-poetessa żagħżugħa Lianne Ellul sabiex jitkixxef aktar dwar is-sena tal-kitba tal-poeżija. Meta ċatt tisaqsini l-poeżija kif tintaraf minn ġeneri oħra, ikolli nieqaf naħseb. Għaliex fil-waqt li l-affarijiet ovvji illi jimmarkaw anki poeżija bħal versifikazzjoni pereżempju, hemm affarijiet oħra li huma tant importanti fil-poeżija ma li huma tant importanti f'ġeneri oħrajn ukoll. Jiġifieri fil-verità il-linja fina li tifret il-poeżija minn ġeneri oħra hija appuntu vera fina, kultant mhix daqstant ovvja. Fost l-affarijiet li jimmarkaw poeżija kif qed ngħidu hemm il-versifikazzjoni, kultant ir-rima, jien ma tantx nuża, ir-ritmu importanti huwa essenzjalissimu għall-poeżija u anke l-metafori u l-ħolqien ta' xbijat. Imma fil-waqt li qed ngħidlek appuntu dawn huma wkoll aspetti li nsibuhom f'ġeneri oħrajn. Jiġifieri mhux lakemm tajt din poeżija kultant minkejja li kif naraw poeżija sa ċertu punt ukoll narfuha. Il-poeżija trid ħafna ħsieb bħal kull ħaġa oħra, trid ħafna sensittivitajiet u trid ukoll il-ħin. Jiena nikteb il-poeżija mhux kuljum fil-fatt nikteb il-poeżija, ma l-osservazzjonijiet tiegħi iva kuljum imbagħad nipprova niżżel ħaġa jew oħra. Minn hemmhekk nikteb din ix-xi ħaġa li nittama li tkun poeżija u nibqa' norqom u norqom. Jiġifieri f'dan il-każ irqamt il-poeżiji fih dan il-poeżija nnifisha waħda waħda, imma wkoll imbagħad rajt illi jingħaqdu bħala xi ħaġa waħda u fil-fatt il-ktieb jinqara anki minn quddiem għal wara anke wara xulxin għaliex hemm dan il-fil li jorbot il-poeżiji flimkien. Min idek fina għall-komodina hemm 72 sena nexfin. Idejk kartzell pali fesqdu ġismek battiljar, għada migeżżu ruħ, mawweġ balena mitluqa max-xatt mitluqa l-riħa. Riħa ta' baħar tankwiet tinkwita fuq kollox. Tejja tispjega minn fejn ġejt, kemm ilek li twelidt, minn mindu l-forsijiet ta' ħajtek dew jitwettqu forsi ma twettqux u baqgħu mistoqsija mdendla tpendel fuq rasek sentenza. Il-poeżiji fil-ktieb l-inventarju tal-Kamra l-Kaħla bdew jingħaqdu ftit ta' snin ilu, issa ili nikteb il-poeżiji mhux ħażin imma mhux il-poeżiji kollha appuntu sabu posthom f'dan il-ktieb. Meta bdejt nara li anke qed nikteb iktar u iktar poeżiji li anke kellhom dan il-fil komuni bejniethom, minn hemmhekk ukoll bdejt naħseb kif jistgħu jingħaqdu flimkien. L-inventarju tal-Kamra l-Kaħla nibet minn waħda mill-poeżiji fil-fatt li tirreferi għal dan l-inventarju ta' din il-kamra. Din il-kamra hija l-ispazju li nabita fih, l-ispazju li naħseb fih, l-ispazju li fih dawn l-oġġetti kollha li anke jippopolaw dawn il-poeżiji. L-ikħal ukoll huwa kulur speċjali għalija li huwa anke l-ikħal tal-baħar li dawn il-poeżiji għandu importanza kbira ukoll. U allura din il-kamra hija dik li qed tiġbor dawn l-osservazzjonijiet, l-emozzjonijiet, l-esperjenzi, l-oġġetti. Huwa minn ġodin il-kamra li nħoss li nista' nitkellem u nikkummenta fuq dawn l-esperjenzi kollha.
Titkellem fuq kif jgħaddi żmien żlugat sa jġibna Zemzem, fuq id-devozzjonijiet, fuq il-keta kobor tal-ġimgħa l-kbira, fuq l-istatwi u n-nies qishom statwi, fuq il-kuruni u l-kurunelli, fuq kollox knisja li kien, fuq il-frosti, il-fidiferrujiet, il-fanali, fuq il-figolli forsi wkoll, fuq kollox sagru dakinhar tal-ġimgħa l-kbira, fuq kollox tikka sagru, sagrileġġ. Anke l-għajta tiegħek kienet sagra dakinhar. Waħda fl-art u oħra fis-sema, tisma' li l-ġirien iridu jirrepetu ma tridx tpaxxihom, allura tintefa' titkaweġ fuq is-sodda u żżomm sidrek bħalma kont iżżomm żaqqek bid-daħq. Bħalma żammejtni miegħek meta d-dinja ħassejta kbira wisq. Iżżomm luġieħ fil-pala tidek u ma tridx iċċempel l-ambulanza ġus għetlek iċċempilx għax jgħidu bina, jgħidu li ġibna l-ambulanza hemm ara li ġrat xi ħaġa li mhux se nkunu d-dar u li fil-familja għandna l-mart. Leħi, iċċempel xejn. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.